M'għandekx idea minn xi għaddejna fl-aħħar sena. Diskors patronizzanti ninsabu imweġġajn l-apoloġija tiegħek tiġi aċċettata la darba tirreżenja. Taw kienu biss ftit mill-barax ta' kritika li rċieva l-Ministru għall-Kultura José Herrera wara illi f'intervista ma' Net News 2 wara nofsinhar sostna illi xogħol l-artisti ma jistax jitqies bħala impjieg u illi l-IQ tal-artist mhux wieħed business oriented. Bosta persuni li huma fost l-eluf li formaw parti mis-settur tal-arti lokali kritikaw bl-aħrax id-diskors tal-Ministru, partikolarment meta tul il-jum ta' tlieta ipprova jiġbor ġieħu fuq il-medja soċjali billi jispjega dak illi prova jgħid. Madankollu Herrera naqas milli jiskuża ruħu fil-konfront ta' diversi atturi żeffina, kantanti, kittieba, pitturi, mużiċisti u artisti vari oħra. Numru kbir ta' artisti insistow illi l-Ministru m'għandux idea minn xi xaddejn bħalissa kawża tal-pandemija, oħrajn jisħu illi hija ironika illi l-Ministru responsabbli mill-arti qed jindokra mentalità illi għada qed tjassar lill-artist f'pajjiżna. Fil-kitba tiegħu il-Ministru Herrera sansitra attakka lil Net News u nsista li ġie rrapportat żlealment madankollu bosta saħħu li fil-parti mill-intervista li pubblika huwa stess toħroġ il-konferma illi ir-rapportaġġ ta' Net News kien veritier. Diversi persuni jisħu illi l-klipp juri biċ-ċar x'jaħseb Herrera fuq l-artisti u li l-fiduċja tagħhom fih waqfet ħesrem. Iżda minkejja din ir-reazzjoni qawwija l-Prim Ministru Robert Abela ma ħassx illi kellu jikkundanna id-diskors ta' Herrera. Rigward il-kumment li għamel il-Ministru Herrera, dan il-Gvern jemmen fis-settur tal-arti u l-kultura. L-artist u kreattiv ħafna drabi mhux negozjant. Huwa hija vokazzjoni iktar milli hija impjieg jew milli hija business. Il-IQ tagħhom ta' min jkun vokazzjoni ma tantx tkun business oriented. Francesco Catania, Net News.